Tiġdid servizz aħjar għan-nies kienet it-tema tal-konferenza organizzata dwar ir-riforma fis-settur pubbliku. Din il-konferenza kienet indirizzata mill-Prim Ministru Joseph Muscat u s-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Cutajar. Għal din il-konferenza attendew uffiċjali għoljin fis-settur pubbliku fosthom segretarji permanenti, diretturi ġenerali u diretturi tas-servizz pubbliku. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-problema tal-burokrazija fis-settur pubbliku hija kkawżata mis-sistema taċ-ċivili nnifisha u għalhekk dan il-Gvern ser ikun qed jaħdem bla preċedent sabiex tittaffa din il-problema. Iżda t-tiġdid fil-fema ta' Joseph Muscat mhuwiex ser isseħħ permezz ta' bidla fl-operat tal-intern kif sar sa issa, iżda permezz ta' aktar effiċjenza fejn tidħol it-teħid tad-deċiżjonijiet. Il-Prim Ministru saħaq li għandu jkun hemm ċertu urġenza sabiex persuna tinqeta' fil-ħin adekwat u li ma jistax ikun li n-nies idumu ġranet sħaħ biex jinqdew fid-dipartimenti tal-Gvern. Irridu naraw servizz pubbliku li jieħu deċiżjonijiet li jagħmluha aktar faċli għan-nies li jużaw dawn is-servizzi. Star dan is-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Cutajar meta ppreżenta 52 rakkomandazzjoni bħala proċess ta' konsultazzjoni għat titjib tas-servizzi ċivili. Dawn il-proposti huma mistennija li jitresqu quddiem l-imsieħba soċjali wkoll. Permezz ta' dan it-tiġdid tas-servizz pubbliku ser ikun possibbli li dan is-settur isir aktar effiċjenti saħaq Cutajar. Bidla radikali rrid ngħid anki fil-mod kif jaġixxi u fil-mod kif jieħu d-deċiżjonijiet. Irridu nħarsu l-qudiem biex nagħtu servizz aħjar, servizz fil-ħin, bi proċeduri inqas u li nbidlu anke l-kultura tal-mod kif jaħseb is-servizz pubbliku, il-mod kif ħares lill-klijenti tiegħu, appuntu jrid jara min huma l-klijenti tiegħu, jrid jara. Mario Cutajar saħaq li hemm sistemi li mhumiex adekwati u li l-Quality Service Charters li kienu jintużaw sa issa spiċċaw fix-xejn. Permezz tal-inizjattiva tal-One Stop Shop ser ikun possibbli li nies li mhumiex familjari mas-servizz ta' e-government xorta waħda ikollhom aċċess għas-servizzi tal-Gvern. Se nkunu qed irresqu iktar il-servizz pubbliku lejn in-nies dak huwa l-iskop tal-One Stop Shops, mhux kulħadd huwa medi bl-internet, mhux kulħadd għandu it-teknoloġija l-qalbu, se jifdal dejjem dawk in-nies li ma jużawx it-teknoloġija, dak huwa in-nies l-iktar li għandhom bżonn daw il-One Stop Shops li qed nittamaw li nkunu nistgħu niftuhom mis-sena li ġejja. Sabiex din ir-riforma tkun ta' suċċess, Mario Cutajar żvela li ser ikun hemm nies iddedikati speċifikament biex implementaw it-tibdiliet fid-dipartimenti. Is-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Cutajar ħabbar ukoll li ser tiġi introdotta kodiċi ta' dixxilpina ġdida. Iżda s-suċċessi ta' dawn ir-riformi jiddependi fuq il-motivazzjoni tal-ħaddiema tas-servizz pubbliku u għalhekk ser jidvaraw modules ta' taħriġ li jippermettu lil ħaddiema javvanzaw fid-dipartimenti tagħhom.